ما 89 minuta rabat naqsu id-distak minn kornera Villa Perez bir-ras tawwal il-ballun fejn sab lil-lejdina Tsoppardi li bit-battira ta' saqajħu b'daru lejn il-lasta tafa fix-xibka għal 4-2. Minn aħna l-iskwadra tagħna kellna ġa fil-bidu tal-istaġun limitata, mbagħad kellna l-numru ta' injuries kif semmejt. Din il-partita kellna 7 players kollha tal-first team nista' ngħid, mhux nista' ngħid first team kollha.